Kif il-ġuri ta' Michael Emanuel ta' 33 sena mill-Kosta tal-Lavorju daħal fir-raba' jum tiegħu fejn fost oħrajn qed jiġi akkużat bil-qtil tas-sieħba tiegħu Maria Lourdes Agius ta' 35 sena, il-ġurati bdew jiġu murija fil-matta l-interrogazzjoni li kienet saret lill-akkużat wara li ġie konstatat li l-vittma kienet mietet f'Gata fil-15 ta' Settembru tal-2018. Fost il-punti li ħarġu waqt l-interrogazzjoni meta mistoqsi jekk kien sawwata u ammetta li kien sawwat lilha u lill-omma u ċaħat iżda li għal-ħabta tas-satejn ta' filgħodu kien hemm argument bejniethom u ċaħat ukoll illi qal lill-omma li l-vittma kienet telqet mid-dar. Waqt l-interrogazzjoni l-akkużat kien qal lill-pulizija li l-vittma kienet għadha ħajja sas-satejn ta' filgħodu u baqa' jgħid li ma kienx hu li qatilha. Meta staqsew għaliex mar id-dar minkejja li l-pulizija qalulu biex ma jersaqx lemm wara x-xeba li kien ta', huwa kien wieġeb li mar biex iġib l-affarijiet personali tiegħu u kien qal lill-pulizija li jitbenġilu d-daqqiet li kellha seħħu għax waqgħet it-taraġġ. Intant fit-tieni stqarrija li Tom kien qal li jimbotta lil Maria Lourdes u anke għamel xi tip ta' referenza għal konverzazzjoni li kellha ma' binta. Emanuel qed jiġi akkużat b'7 kapi ta' akkuża li jinkludu anke vjolenza domestika u pussess ta' dokumenti folozz. Għal Emanuel qed jidher l-avukat tal-għajnuna legali Simon Mikallef Staffraċ filwaqt li l-avukati Maria Francesca Spiteri u Enti Nivella qed imexxu l-prosekuzzjoni f'isem l-Avukat Ġenerali. L-avukati Lara Dimitrijevic u Stefani Karwana qed jidhru parte ċivile.